tul dan l-aħar il xar tella għattivitajiet u preparaw ruħum fizikament biex s-sasej waħda wahda mill muntanji fid dinja il-Kilimanġaro. Dan kollu biex nġabru fondi 65.000 euro biex nbniet kindergarten village fl etjopja Kindergarten li se il fija 120 tifel u tifla li se jkunu provduti li l edukazzjoni u ikel ta' kuljum. Min frar dawn it-18 il-parteċipant ġejjin minn oqsma differenti tal-ħajja il-taqaw b regolari biex jitħlu għal din l-isfida li setu għassalom kważi 6.000 metru l-fuq mill level tal-bahar fin l-isfida ewlenija mistennija tkun propju l-altitudni u innu għastu s Tkellimna ma Mario Morana u Sera Vella, zoċ parteċipanti ta' din l-axar edizjoni. Mario innota kif ir-rata ta', ta suċċess għal dawk li jipruvaw jitelaw il kille manġaro jgħabista ftit iktar minn 65% il kas tal-Maltin f'din l-isfida hija storja oħra. Minna ħata l-kontingent Malti kemm ilhom jitilgħu dal aħħar 10 snin kienet ferm tajba ħafna, kienet fuq 99%. Il-fatt huwa li għahna nitrenjaw u nħduwa bil sirjeta mux ġast badna t-lajna, U it-training it-pays off li meta morru għem ikunu preparati. Sera spjegatilna kif se jkunu il jim tagħhom f'din l-isfida. Għanna ġurnata miexi kważi 10 km, nikkampjaw e, fl-axija, Għanna sitt u nofs t-lejn, un bat għanna ġurnata un nofs nizlin. L-altitudni mistennija tkun l-ikbar sfida, imma l-grupp minn mindu għad fifrar li għadda, issaħħaħ ferm u jinsabu preparati. Għedin grupp tajjeb, għedin grupp ta' 18 il-ruħ, nejnu xurxin, jisna familja wahda, u l-importanti li naslu kolla fil-qoċċata. fl jum taħħum, għabel jiġu l se jattendu propju għall-inaugurazzjoni tal-kindergarten li ħadmu għalija tull-din laħħar sena. Għal ma naqas x sodisfazzjon ta' dun George Grima, il-fundatur tal-Movement missionarju ġesu fil-proxmu, li tkellem fuq dan il-proġett. ħanirfsu fart li sissa b'nidam għabijat ta' ġilda bajda għadu għatma daħar. għanna sfidi fuq sfidi. U la' sabiħ tal-kien manġarru u li dawn etħobbu. Il-dakla għatma ħajkunu mill-qawwa minn dak li qatt ma naw lilna min-naħa l-oħra, hija issa tal-isfida tal-imħabba. Wara l-inawgurazzjoni, il-parteċipanti jerġgħu lura f'pajjiżna fid-29 ta' Jannar.